Il-massakru fin-Norveġġja qajjem numru ta' mistoqsijiet u biżgħat ġodda dwar l-estremiżmu politiku. Il-manifest politiku tal-qattil ta' 80 żagħżugħ u żagħżugħa li ddeskriva lilu nnifsu bħala nazzjonalistu kattoliku semma b'mod dirett lil pajjiżna f'aktar minn okkażjoni waħda. Fost l-organizzazzjonijiet li fi Krim Breivik iħadnu prinċipji lemini estremi hemm il-Partit ta' Norman Lowell u kif ukoll il-Partit Nazzjonalista. Huwa fenomenu reali li l-estremizmu lemini jeżisti partikoment fl-Ewropa, ovvjament imħabba l-fatt li għandna l-immigrazzjoni lejn l-Ewropa min-naħa tal-Afrika. Karl Stanja Navarra tkellem dwar l-implikazzjonijiet li l-manifest jista' jħalli fuq il-Partit Nazzjonalista wara li ġie deskritt bħala l-partit li jmexxi l quddiem il-prinċipji lemini estremi f'pajjiżna. Irridu nieħdu kont ukoll li forsi jiftaħ dibattitu. Wasal iż-żmien biex il-Partit Nazzjonalista jbiddel l-isem tiegħu. Partit Nazzjonalista bħala kelma jekk wieħed interpreta mhuwiex il-Partit Popolari kif jipproġetta lilu nnifsu, iżda Partit Nazzjonalista illi jagħmel konfużjoni fl-interpretazzjoni ta' x'inhu l-partit. Wasal iż-żmien nemmen jiena bil-kelma Partit Nazzjonalista kif inhu anke bil-logo tiegħu fuq l-isfond iswed jagħti lok biex wieħed jagħmel interpretazzjoni konfuża kif għamel Breivik. Sa ftit ġimgħat ilu l-Europol ma kienx tqis l-estremiżmu lemini bħala theddida għaliex l-uniċi attakki li twettqu minnhom matul l-aħħar snin kienu attakki żgħar fuq l-ambjent bħal ħruq u vandaliżmu. Dikjarazzjoni li tikkuntrasta b'mod assolut mal-aħħar attakki terroristiċi ta' Breivik fin-Norveġja.